Qed ngħixu żmien diffiċli fejn id-tbatija mhix biss waħda fiżika u mentali, iżda hija wkoll tbatija emozzjonali. Sentiment komuni minn numru ta' infermiera mill-Isptar Mater Dei, l-Isptar St. Thomas, mid-Dar tal-Anzjani tal-Mellieħa u mill-Isptar Mount Carmel, waqt laqgħa li saret fuq pjattaforma diġitali mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. L-infermiera qasmu l-esperjenzi tagħhom ta' kif qed jgħixu din il-ġlieda kontra l-COVID-19 fejn saħansitra uħud minnhom ilhom jgħixu l-bogħod mill-familja tagħhom għal dawn l-aħħar ġimgħat. Minn barra d-tbatija mentali u fiżika li qed jgħaddu minnha fuq il-post tax-xogħol dawn isofru wkoll minn tbatija emozzjonali peress li mhux qed jiltaqgħu ma' qraba tagħhom. Infermier li jaħdem fid-Dar tal-Anzjani tal-Mellieħa enfasizza wkoll id-tbatija mentali li qed jgħaddu minnha l-anzjani minħabba li qed iħossu n-nuqqas tal-familjari tagħhom, partikolarment tat-tfal u n-nepotijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija rikonoxxa il-ħidma imprezzabbli ta' dawn il-ħaddiema li qed jirriskjaw ħajjithom sabiex tkun imħarsa is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi kollu. Huwa qal li aktar minn qatt qabel illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn għandna bżonn l-assistenza ta' dawn l-infermiera, il-frontliners li huma l-aktar persuni esposti għal dan il-virus. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa mentali u kura fil-komunità Mario Gallia, Ivan Castillo, President tal-Fera Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista, kif ukoll Colin Gallia, Segretarju tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUMN Paul Patch saħaq li meta jkollok pandemija bħal din li ninsabu għaddejjin minnha bħalissa, is-suċċess tal-infermiera huwa vitali immens. U wara tħar li l-infermiera kollha għal ħidma tagħhom fejn saħansitra kien hemm minnhom li kellhom jiċċaqalqu miswali fejn is-soltu jaħdmu sabiex jaġġustaw għad-domanda ta' din il-pandemija. F'dan il-jum speċjali, il-Partit Nazzjonalista sellem lill-infermiera kollha. Infermiera li f'dawn l-aħħar ġranet kienu rappreżentati bl-immaġni ta' Charmaine Kawki u Dorin Zammit, illi deru f'ritratt meħud fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Dan ir-ritratt permezz tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qed idur madwar id-dinja.